Fuq medda ta' 9 snin in-nisa jaħdmu u li għandhom tfal żdiedu bi kważi 24%, dan skont statistika ppubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Din uriet li fil-waqt li fl-2011 meta ma kienx hawn is-servizz ta' childcare offru b'xejn kien hawn ftit iżjed minn 45% tan-nisa jaħdmu li huma ommijiet. Is-sena l-oħra, is-sena tal-pandemija, kien hawn kważi 70% tan-nisa li għandhom it-tfal u jaħdmu. Mill-istess statistika ħareġ li s-sena l-oħra l-irġiel u n-nisa Maltin li għandhom it-tfal u jaħdmu kienu jammontaw għal 79%. Hawnhekk Malta tinsab mal-ewwel 6 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u taqbeż il-medja tal-Unjoni Ewropea b'aktar minn 5%. Meta tikkumpara mar-rata li kien hemm fl-2011 ma tas-sena l-oħra kien hemm żieda ta' aktar minn 15%. Meta nitkellmu dwar is-sessi, l-irġiel li għandhom it-tfal u jaħdmu tul is-sena li għaddiet jammontaw għal 87.5%. Hawnhekk Malta ġiet fit-tieni post hekk kif ir-Repubblika Ċeka għandha biss iżjed missierijiet jaħdmu. F'din il-kategorija Malta taqbeż il-medja Ewropea bi kważi 8%. Mill-2011 ir-rata ta' Malta żdiedet b'aktar minn 6%. Filwaqt li n-nisa Maltin bit-tfal li jaħdmu is-sena l-oħra ammontaw għal 69.3%. Hawnhekk ir-rata ta' Malta tisboq il-medja Ewropea b'1.1%.